Fra Pascal Farrugia Kapuċċin għex bejn l-1869 u l-1937. Fra Pascal twieled u ġie mammet iż-żebbuġ ta' Għawdex nhar l-4 ta' Frar. Il-ġenituri tiegħu kienu Giuseppe Farrugia miż-Żebbuġ Għawdex u Rosa Spiteri imwielda x-xara minn Giuseppe u Marija Nicini. Fil-magħmudija tawh l-isem ta' Salvu, Michiel u Giuseppe. Iċ-ċelebrant kien Dun Bartilmew Busuttil. Salvu kien ir-raba' wieħed minn familja ta' 13 il-wirt. Vokazzjoni reliġjuża. Salvu meta kien għadu ċkejken kien diġà beda jħoss li jixtieq isir reliġjuż. Meta kien jara xi fratell Kapuċċin jiġbor iċ-ċirka il-karità fit-toroq taż-Żebbuġ kien jissaħħar warajh. Meta kellu madwar 21 sena, eżattament fl-24 ta' Diċembru tas-sena 1890, Salvu ġie imlibbes iċ-ċoqqa Kapuċċina minn idejn Patri Giuseppe Marija mill-Birgu fil-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja fil-Belt Vittoria Għawdex. F'din iċ-ċerimonja isem Salvu ġie mibdul f'dak ta' Fra Pascal minn Għawdex. Reliġjuż eżemplari u ta' penitenza. Fil-ħajja reliġjuża tiegħu Fra Pascal wettaq diversi responsabbiltajiet, l-aktar dik ta' sakristan u ċirkatur. Il-biċċa kbira ta' ħajtu għaddija fil-kunvent ta' Għawdex. Kien reliġjuż eżemplari u ta' penitenza, devot kbir ta' Ġesu fl-Ewkaristija u tal-Madonna tal-Grazzja. Il-gost tiegħu kien li jgħin lil dawk il-foqra li kuljum kienu jmorru jħabbtu il-biek tal-kunvent għall-karità u l-ikel. Fra Pascal miet b'fama ta' qdusija nhar it-3 18 ta' Mejju tas-sena 1937 l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Folla kbira ta' nies imlew it-toroq li minnhom għadda l-funeral. Meta l-katavru wasal fil-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja saret qudiesa. Imbagħad ġie midfun fil-kripta tal-istess Knisja fil-qabar numru 1. Jinġabar il-fdal tiegħu furna. Wara l-mewt ta' Fra Pascal ħafna nies kienu jmorru kuljum fuq il-qabar tiegħu biex jitolbuh jidħol għalihom fil-bżonnijiet tagħhom tal-ġisem u tar-ruħ. Xi wħud kienu jistqarru li qalgħu grazzi bl-interċessjoni tiegħu. B'hekk il-fama ta' qdusija li kien igawdi f'ħajtu komplet tikber wara mewtu. Kienu għaddew kważi 16-il sena mill-mewt ta' Fra Pascal meta fis-6 ta' April tas-sena 1953 saret ir-rikonjazzjoni legali tal-katavru tiegħu kif jitolbu l-liġijiet tal-Knisja. Flimkien mal-Isqof ta' Għawdex u mal-Provinċjal tal-Kapuċċini kien hemm preżenti in-Nutar Francesco Refalo u bħala xhieda Dr. Antonio Tabone, tabib prinċipali tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, u l-Onorevoli Edgar Montanaro, kummissarju għal Għawdex. Il-fdal ta' Fra Pascal tqiegħed f'tebut taż-Żinglu wara li ġie siġillat mill-Isqof u mill-Provinċjal tqiegħed furna tal-injam li tinsab fil-kripta tal-Knisja tal-Kapuċċini ta' Għawdex. Nhar il-Ħadd 6 ta' April tas-sena 2003 ġiet iċċelebrata qudiesa ta' Ratt il-Ħajl fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja fir-Raba' ta' Għawdex fejn hemm il-kripta ta' Fra Pascal.